Fi kliem il-ġurnal The Malta Business Observer il-pajjiż jinsab wieqaf minħabba l-kriżi tal-coronavirus, madankollu l-pakkett li ħareġ bih il-gvern huwa riċetta għal aktar qatt, tant illi f'ġimgħa waħda biss diġà tkeċċew 300 ħaddiem. L-editorjal ta' din il-gazzetta spjega kif eluf ta' ħaddiema fis-settur privat jinsabu fil-għama u semma bħal eżempju l-ħaddiema tal-gaming li ma jafux sa meta se jwaslu. Fl-istess gazzetta, Ellen Alden, direttur ta' kumpanija tal-gaming f'Malta, qal li jissawa l-mument biex naraw jekk il-gvern irriċ li dan is-settur jibqa' fil-pajjiż jew jitlaq. Anke s-settur tal-proprjetà jinsab wieqaf u ħafna karrejja qegħdin jaraw il-postijiet tagħhom jitbatlu. Il-ġurnal jgħid li bħalissa kulħadd kelma waħda ħadd ma jista' jippjana u jekk din is-sitwazzjoni tkompli anke fis-sajf allura n-negozjanti u l-ħaddiema se jaqilgħu aktar daqqiet. Il-fatt li tħabbar li anke l-festi sfaw vittmi tal-COVID-19 kompla jagħmel is-sitwazzjoni aktar inkwetanti għaliex il-festi huma wkoll pjattaforma ta' kummerċ. Fil-fatt skont bassir li qed isir minn esperti fil-qasam tat-turiżmu, id-daqqa f'dan is-settur tista' tlaħħaq 3 biljun euro. Il-miżuri li tħabbru mill-gvern huma applikabbli biss għal terz tal-ħaddiema u ħafna setturi ma jistgħux jemmnu li twarbu anke jekk mhux kompletament. Settur importanti bħal manifattura, l-ICT, il-loġistika, shipping, media, aġenziji ta' reklamar, l-industrija tal-films, kumpaniji tal-accountants, is-servizzi finanzjarji u ħafna oħrajn mhumiex eliġibbli għall-inizjattiva ewlenija tal-gvern illi tkopri 800 euro għal kull ħaddiem. Il-miżuri l-oħra li ħareġ il-gvern mhumiex ta' sustanza u żgur illi ma joffrux għajnuna tanġibbli. Intant fid-dawl tal-kriżi tal-coronavirus, il-ħaddiema tal-gvern qed ikunu inċentivati sabiex joffru paga ta' xahar, parti minn salarju jew anke donazzjoni tal-lif volontarjament. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni tal-Gvern, Mario Kutajjar, se jieħu rendikont ċar tal-persuni li taw il-paga u kemm taw għotjiet għal skopijiet amministrattivi u audits fil-futur.